Dik li kienet meqjusa bħala waħda mill-ikoni tal-lokalità tal-Ħamrun għal dawn l-aħħar 47 sena spiċċat inqerdet fi ftit minuti. Kienu għal-ħabta ta' 8:30 tal-ġimgħa filgħaxija meta nirien kbar ħakmu l-gabbana tal-Ħamrun fi Pjazza San Pawl. Bil-gabbana fi ftit minuti tispiċċa fjamma waħda u l-iżviluppaw ħsarat fil-ċina li tinsab fil-livell ta' taħt it-triq. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dawn in-nirien hekk kif il-ħaddiema rnexxilhom joħorġu mill-gabbana mal-mument li n-nar beda jinfirex għalkemm f'xi ħin instemmu wkoll splużjonijiet possibilment ta' xi ċilindri tal-gass. Immedjatament fuq il-post waslu madwar 6 vetturi tat-tifi tan-nar sabiex jikkontrollaw is-sitwazzjoni f'ħin qasir. Biż-żona kellha wkoll tingħalaq għat-traffiku minħabba kwistjoni ta' sigurtà. Is-sibt filgħodu Net News mar fuq il-post fejn kienet evidenti l-atmosfera ta' diqa li kien hemm fil-pjazza. B'numru ta' persuni naqdu flimkien biex jgħinu lill-familja Kaċċattolo inatfu dak li kien tfadal mill-ċina u l-istruttura ta' din il-gabbana. Preżenti fil-post kien hemm sit il-gabbana Alfred Kaċċattolo fejn f'kummenti ma' Net News bidmu fajnejh sqar li l-gabbana hija l-mimmi ta' qalbu. Alfred qal li sa issa għadu ma rax il-filmati li ttella fuq il-mezzi soċjali tal-gabbana tieħu n-nar kif hija fsa ta' qalb kbira għalih illi jaraw f'dak l-istat. Preżenti wkoll wieħed minn uliedu Ian Kaċċattolo li f'kummenti li tal Net News sqar li għalkemm huwa ta' dispjaċir kbir li tara din il-gabbana tinqered fi ftit minuti huwa grat li b'xorti tajba ma weġġa ħadd. Unfortunately, xokk għalina kbir ħafna għax di isa l-ewwel tifel ta' missier jew l-ewwel child. Affarijiet li jiġru ma aħna l-ħaddiema tagħna qeshom familja tagħna. Jiġifieri ma ġar ħadd minnhom huwa il-ħaġa essenzjali. Unfortunately, kif qed tara, it breaks your heart, it's like a nightmare come true, imma we will be back better than ever. Bosta Ħamruniżi li sibt filgħodu nġabru quddiem il-gabbana esprimew id-dieqa tagħhom għal dak li seħħ il-ġimgħa filgħaxija. Smajt ħafna fajrin ġejjin, għad naħseb ġara xi ħaġa żgħar ma nafx li hawnhekk, u mbagħad dalgħodu kif qom tajt il-Facebook. Ħasra kbira. Għax issa tibda bil-bidu. Il-gabbana sabiħa kienet u spiċċat fix-xejn. Speċjali ħafna għax raġel sewwa. Gabbana da ġdida. Asra hu. Jiddispjaċik kavalja mhux tiegħi. Għax ma tistax kompli bix-xogħol tiegħek. Tal-biża hu, asra. Kera, ma jiena l-importanti li ma weġġaħat. Dik laqwa hu li ma weġġaħat. Għas-seta weġġa xi ħadd jew miċċaħat. Għal kif bedet il-annar, bqajt imbellaħ. Ħadd anke s-siġar ħajabdu. Imma mbagħad ġew u tfew kollox hu. Għalvin u kienet Kaċċattolo li jiġu wkoll ulied Alfred esprimew in-niket tagħhom għal dak li seħħ fwaqt li ringrazzjaw lil kulħadd tas-sapport li wrew magħhom matul dawn l-aħħar sigħat li kienu pjuttost diffiċli għalihom. Kienet kiteb il-familja Kaċċattolo se tibqa' sservi lill klijenti tagħha mill-ħanut li jinsab faċċata filwaqt li wieqed il-gabbana se tkun qed terġa' tinbena.